Ninsabu diskustati b'din il-proposta sigrita li qed issir għal persuni li jridu jirrovinaw lir-raħal ta' Marsa Scala. Kienet din id-dikjarazzjoni ta' Moviment Graffiti u Għaqdiet Skalin dwar il-proġett massiġġ pjanat mill-Gvern tal-Yacht Marina. Konferenza tal-aħbarijiet li għalija attendew 20 ta' persuni biex isemmaw leħinhom. Proġett li ħafna jisuh bħala wieħed li se jieħu l-identità ta' dan il-villaġġ pittoresk filwaqt li se jkun qed joħloq ħafna problemi fosthom l-għoli tal-ħajja, it-tniġġis tal-baħar u tal-arja, problemi ta' parkeġġ u tneħħija tal-bajja. Merjentew ma' residenta esprimiet magħna kif dan il-proġett se jkun qed jaffettwa mhux biss lir-residenti iżda wkoll il-poplu kollu u saħansitra lill-ġenerazzjonijiet futuri. Anki nkunu għaw u naraw bot żejra, dajsa żgħira, ngħidu l-laħwa xraħa ta' petrol. Immaġina li issemmew minimu ta' 700 u mhux żgħar qed nitkellmu fuq jottijiet kbar. Aħna rridu naraw li Marsa Scala jibqa' dak il-post li se jkun tajjeb għall-familji tagħna mhux illum biss imma għall-futur. Kien hawnhekk fejn il-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista John Baptist Camilleri saħaq li residenti se jibqgħu jiddefendu r-raħal tagħhom sal-aħħar biex jassiguraw li ma jittieħedx l-aċċess tal-baħar għall-pubbliku. U aħna qegħdin nibżgħu illi b'dan li ħajsir Marsa Scala ħadd titlef l-identità tagħha. Ir-residenti li llum tkellmu biħġarhom ħajitilfu ħafna minn dak li għandhom, ħajitilfu dritt li jgħumu, ħajitilfu dritt li jgawdu l-bajja u llum tkellmu u nappellaw biex kull min jista' jismana u jisma' l-karba tagħna. Marsa Scala is not for sale u nappella biex tibqa' titgawda min-nies tagħna mit-turisti u mill-iskalin. Andrea Kalluz minn Moviment Graffiti qal li jekk Transport Malta u l-Ministru jinborġ ma jirtirawx is-sejħa għal kull tip ta' pjan fir-rigward tal-Yacht Marina huma se jkunu qed isejħu għal protesta nhar il-ġimgħa li ġej. Huma pjanijiet oxxeni, ġifieri nemmnu li daw il-pjanijiet li ħarġet Transport Malta għandhom jiġu irtirati immedjatament u anke aħna nemmnu li l-Ministru jinborġ għandu jiskuża ruħu tan-nuqqas ta' rispett kbir li wera mhux lej l-iskalin biss imma lej iċ-ċittadini Maltin u għawċin kollha li dak kellu pjan li jaħtaf il-bajja min-nies biex itiha l-ftit. Ir-residenti talbu lill-Gvern biex jagħtihom widen u jisma' l-karba tagħhom dan meta qed jaraw li Marsa Scala qed issir biss blokka konkos, proġett ieħor li se jħalli implikazzjonijiet soċjali u ambjentali diżastrużi.